Hekk kif fil-qorti komplet il-kompilazzjoni dwar il-qtil doppju li seħħ f'Taslima f'Awwissu li għadda, il-Maġistrat ġew mifsud kritika lill prosekuzzjoni tal-li ma sejħitx ix-xhieda kollha meħtieġa mitluba mill-Avukat Ġenerali meta rat l-evidenza miġbura s'issa kontra l-akkużati. Il-Maġistrat saħaq li hemm żewġ familji li jridu li ssir ġustizzja u għalhekk il-każ għandu jingħalaq mill-aktar fis possibbli. Fil-qorti tlieta ntqal ukoll instabu marki ta' swaba tal-bouncer mill-Maċedonja Viktor Dragomanski fuq in-numru tal-pjanċi ta' karozza misruqa u li hi marbuta mal-qtil doppju f'Taslima. L-espert tal-qorti Joseph Mallija qal li qabbel il-marki ta' swaba ta' Dragomanski ma' marki mid-dar fi triq Locker fejn Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski ġew maqtula b'tiri fit-18 ta' Awwissu li għadda. Mallija kien qed jixhed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Dragomanski li jinsab akkużat bil-qtil ta' żewġ irġiel. Huwa qed jiffaċċja wkoll akkużi ta' serq, pussess ta' arma waqt it-twettiq ta' reati, serq ta' vettura u akkużi oħra. Brabta ma' dan id-delitt qed jiġu akkużati wkoll żewġ irġiel oħra, Daniel Muka kif ukoll Jesper Christensen.